minkejja li m'għadniex fil-Parlament, mhux darba jew tnejn, nies minn fejn kont noħroġ għall-elezzjoni prinċipalment, ġifieri il-Marsa, ikellmuni jew iċempluli u jitolbuni illi nindaħal f'isimhom u għall-bżonnijiet tagħhom mal-gvern. Ma jiddispjaċini xejn. Għaliex veru il-fiduċja kienet tistarra fi żjed dak iż-żmien, imma anke llum din il-fiduċja tagħtini sodisfazzjon għaliex meta n-nies jafu li m'għandix saħħa f'idejja, però jafdaw fija li il-messaġġi waslu, hemmhekk jagħtuni ċertifikat. Ħalluni niftaħar ftit ta' riġulija illi jien napprezzah. Mela nies mill-Marsa illi jqogħdu jew għandhom il-business fin-naħat tat-triq illi min-naħa tal-Rabat, Ħattart, il-highway insomma, tibqa' nieżla lejn is-Salib u r-roundabout tal-Marsa u hemmhekk qed joħolqu ċertu diffikultajiet enormi. Għamlu gradilji kbar u n-nies ma jistgħux jaqsmu. Ftit ilu kont għaddejjien u rajt wieħed barrani illi jgħaddi qisu mhux se ngħid farfett, qisu attust jgħaddi minn bejn parti mill-istess gradilji illi kienu sfrondati. Jekk ma tkunx qed tistenna illi jgħaddi bniedem hekk, toħodix bi kbira illi bniedem illi jkun qed jippretendi illi jsir dak li hu normali illi jittajjar għaliex laqas tobsor illi ikun sa jiġri dak li ġara. U dan minx qiegħed immur il-bot ftit ilu fl-istess Sinħawi inqatel wieħed bil-traffiku illi huwa jarf magħruf bħala iċ-ċeċe, dilettant ta' żwiemel, dilettant illi tara ħaddej bis-serkin u fil-kantuniera preċiż bejn it-triq illi semmejtilkom u it-triq l-oħra illi tieħu minn Race Course Street għal fuq u li tibqa' dieħla għan nofs il-Marsa. Iċ-ċeċe damatu għala daqqa ta' karozza u baqa' taħta. U ħafna nies iddispjaċihom għaċ-ċeċe għaliex kien bniedem li ma jagħti fastidju lil ħadd. Pjuttost bniedem ferrieħi u miskin li jispiċċa b'dak il-mod huwa ħażin għalih u anke għall-komunità tal-Marsa li ngħixu fiha. Min jieħu gost illi jgħaddi minn hemmhekk u jgħid isma' dak il-ħabib tiegħi kien laqqa daqqa ta' karozza u hekk u baqa' taħta. Jiena l-ewwel fatti ta' ħabta b'karozza u nqatlet xi ħadd kont nafa dwar oħt ommi. Kienet għadha tifla żgħira u kienu qegħdin Burmarrat ftit il-bot miċ-ċimiterju ta' Burmarrat jew ta' San Pawlu l-Baħar insomma u tit-tifla it-tajret. Kienet tajrita il-karozza tal-linja number 4. U bqajna dejjem meta qed nikbru nirriflettu fuq din it-tija illi mietet kif mietet. Jiddispjaċih. Alla volja ma konniex nafuha. Però mbagħad kien dispjaċir kbir ħafna. Meta nannuj li spiss insemmilkom f'dal-programm laqgħet
daqqa ta' karozza tal-fliħor ta' Burmarrat, anzi fajn riħana, u id-daqqa il-liħan għal-kem dak il-ħin ma qatlitux, ma bditlu it-triq it-twila illi jispiċċa. Jiddispjaċini. Però jiddispjaċini da' stanti ieħor għal nies oħrajn illi ikollhom disgrazzja bħal din fil-familja jew nkella illi bniedem illi seta' għex il-milja tal-ħajja tiegħu f'daqqa waħda isib illi ħeżren meħabba ċirkostanzi li m'għandux l-ebda kontroll fuqhom inbat id-dinja l-ora. Mina ikolli ngħid illi f'din il-biċċa triq ta' Diċembru 13 fejn hemm issa it-traffic lights kienet imnalla illi saru dawk it-traffic lights. Wieħed illi kien jiġġielet fuqhom u kien jiġi spiss għandi u konna nikdbu fuqhom kien ċertu George Kutajjar. George Kutajjar kont nafu minn konna tfal żgħar u George kien jiġi u jgħidli isma' qed jistennew li tiġri xi disgrazzja oħra mhux biżżejjed saru f'Diċembru 13. Dik id-disgrazzja kellha tkun tal-istess George Kutajjar, illi miskin laqgħa dak ta' karozza u baqa' sejjer ntalla. Wieħed milli kellimni riċentement, kellmuni tnejn fil-fatt, fuq in-naħa ta' fejn hemm dak tat-tajers u fejn hemm l-iskola ta' tfal żgħar tal-familja ta' Joe Demicoli. Joe Demicoli illi għandu u jġib tbissima fuq wiċċ ħadd ieħor imma kien inkwetat sewwa. Għaliex mhuwiex tajjeb illi ikollok b'sagrifiċċji kbar tkun għamilt ċertu xogħol u preparamenti biex taqla il-flus onestament biex qed ngħid jimbrolja jaqla onestament. Mbagħad issib ostakli bħal dawn. U jiena ma jistax għaliex m'għandix fil-Parlament ngħidu le issa għajdu lil ħadd ieħor. La minix hemm issa m'għandix naqsam jien, le għandix naqsam. Għandix naqsam bħala ċittadin għaliex jekk jiena verament żmien ilu kont nemmen f'xi ħaġa illi l-ġid tal-komunità ma jfissirx illi issa għax m'għadniex immur il-Parlament dak irid ninsieħ, jew ma jimpurtax ma ninsieħx, jew issem ħadd ieħor ħabber rasu. Le. Naħseb dik hija l-istess filosofija illi kellu il-mibki ħabib tagħna Silvio Parnis li minkejja l-ispiċċa minn hawn u minn hemm xorta waħda baqa' marbut man-nies mal-bżonnijiet tan-nies. U dan mhumiex affarijiet ta' korruzzjoni, dan mhux qed jippruvaw għal xi permess, daw qed jippruvaw illi jekk l-affarijiet li jkunu saru bħal dawk il-gradilji illi hemm illi qed ipoġġu lin-nies f'diffikultajiet biex jaqsmu ma jġalhomx jagħmlu gabrioli u sagrifiċċji ħalli ikunu jistgħu jaqsmu t-triq meta jkun il-waqt u wara kollox imbilli ikun hemm id-dwal li jirregolaw it-traffiku ma jkunux qed jirregolaw biss għal dawk li qed jaqsmu triq, imma ikunu ukoll għal dawk
اللي anki aktar l-isfel meta il-witt ta' traffiku li ġej minn Diċembru 13 u dak li ġej minn naħa ta' fuq ta' Santa Venera ta' ħattar sejħilhom li trid jinaqdu flimkien ħdejn il-roundabout tal-Marsa. Allura illi kultant tagħti nifs kun qed tagħti aktar spazju ħalli kollox jiġi ikkontrollat aħjar. U man minn tagħmel ebda restrizzjoni fuq ħadd imma li jkun hemm nies bħaċ-ċeċe illi imutu għaliex dellek illi tagħmel xi ħaġa eċċezzjonali ngħid illi Transport Malta għandha responsabilità enormi illi kif jiġi inċident tara illi ma jerġax ikun. Għaliex ħaġa faċli illi inti tara illi jkun sar inċident u qisu ma ġara xejn. Għaliex ikun biżżejjed illi tiġfnu il-dak li jkun u tajt miskin miet. Għalhekk waqt illi insellem l-ċeċe u l-memorja tiegħu jgħid ngħid illi l-awtoritajiet li għandhom responsabilità jieħdu ħsieb ħalli ma jkunx hemm inċident ieħor bħal taċ-ċeċe. U hemm nies illi qegħdin juru biċ-ċar illi jinsabu inkwitati minħabba illi biex taqsam min naħa għall-oħra tal-Marsa saret ta' triq waħda fil-Marsa saret missjoni impossibbli. Mission impossible. Hemm bżonn u nifhmu wkoll illi fejn ikun hemm li wieħed jaqsam ikunu imdawlin. U imdawlin sewwa. Ma jistax ikollok fanal ħanajdlu hekk fit-triq ħdejn il-linji misbuħajn ħażin u insomma ġara xejn. Għandna problemi ta' din in-natura u iktar ma jiżdied it-traffiku aktar daw il-problemi jikbru. U mhux biss jikbru imma jisiru aktar perikolużi. Jekk aħna ma naċċettawx dan il-fatt u ngħidu u le il-traffiku miexi fuq ir-rubini ikun qed nattu ix-xemx bl-arbil. U ħobbni u obodni ix-xemx bl-arbil ma ħobbx lil min jattieha. Għax dak li għandu joħroġ ħalli jirranġa. Dan wara kollox mhuwiex xi ħaġa li akkundanna għal dejjem, jekk hemm xi ħaġa li mhix qiegħda sew, din għandha tiġi irranġata kif hemm bżonn. Nagħmlu waqfa oħra mużikali ħalli mbagħad nerġa' naqbad biċċa oħra tal-programm sa nipprova llum illi jinqassamhom ftit ħalli ma nagħmilx sagrifiċċju enormi fuq il-vuċi peress illi bħal ħafna minnkom għandi daqsxejn tas-sola tqaħqiegħa jew kif naqbad ngħid. Insomma, nisol u jekk taqbad nix-xerqa mhux ċajta għax verament iweġġa. U jekk taqbad nix-xerqa ngħidilkom insellmilkom u nitlaqlem għaliex il-programm ma nkunx nista' nagħmlu. Nagħmlu waqfa mużikali.